Offerti mill-aqwa fuq parquet ta' kwalità, Parquet Balterio, ma jingiribx 100% waterproof u tingħata garanzija minn 25 sa' 100 sena. Valley Road Birkirkara. Electric underfloor heating AHT. Heat your house safely, evenly and efficiently with 50% less cost and 15 years warranty. Alternative technologies. We power your future. Chandeliers. Floor lamps, commercial LED lights, LED spotlights and reading lights, office and outdoor lights, pendants, table lamps, wall lights and wallpaper, all from Spot On, Palm Street, Paola, 21668880. Fill your homes with Christmas magic. Visit Alistair's Christmas Shop, where you will find all your Christmas decor needs. Visit us at Alistair's Christmas Shop, Duncan Street, Birkirkara. Offerti mill-aqwa fuq parquet ta' kwalità, Parquet Balterio, ma jingiribx 100% waterproof u tingħata garanzija minn 25 sa' 100 sena. Valley Road Birkirkara. Dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. In the house jirringrazzja lil Living Concept, Greg and the Lul bizzeba Benjamin Moore, Pensare Casa and Rustica Home, Spot On Supplies, u Alternative Technologies Limited. Sera ta' tajba u nilqawkom għall-programm ieħor In the House. In the House qisu jibda il-weekend tagħkom. U fil-weekend apparti li nsibu ħin biex nistrieħu, ikun hemm ħafna nies li anke jsibu l-ħin biex jagħmlu xi qadja jew tnejn. Għadra nħossu dan il-programm ikun qed titikom ftit toma ta' xaw fis-suq, ta' lejx xi tfittxu, lejx xi tħarsu, anke biex wieħed ikollu gwida ta' x'inhuma l-aktar affarijiet importanti għalih u anke kif tagħżel. Kultant insibuha diffiċli għax tant hawn minn fejn tagħżel li bdew ngħidu eżatt x'inhu adattat għalija għall-familja tiegħi u għad-dar tiegħi. Għadra importanti ħafna anke li permezz tal-mistidna tagħna u anke permezz tal-filmati nkunu nistgħu ntukom xi ftit idejat ta' fejn xi x'għandkom tħarsu biex niprovdulkom fuq kollox gwida. Se jkollna programm imli għal darb'oħra llum se niżvelaw proġett li anke konna din naħdmu fuq u f'dawn l-aħħar ġimgħat flimkien ma' Andrew Azzopardi, però qabel naslu hemmhekk xtaqt mill-ewwel infakkarkom kif għandkom iżommu kuntat magħna. Tistgħu iżommu kuntat magħna kemm permezz tal-paġna tagħna fuq Facebook In the House Malta, fiċċuna qafsu like. Afsu kol xer biex kunu għadin taqsmu il-paġna mal-ħbib u l-familjari ta'kom u hemmhekk issibu ħafna u ħafna informazzjoni kemm waqt il-programm kif ukoll matul il-ġimgħa kollha. U mbagħad apparti minn hekk għal min jixtieq jibgħat ilna xi email tistgħu wkoll tibgħatu email fuq inthehouse@one.com.mt. Ikolli ngħid ukoll li matul il-ġimgħa nirċievu ħafna emails minn għandkom b'xi mistoqsija, jinna b'diffikultajiet li jkollkom b'xi ritratti li tkunu tixtiequ taqsmu magħna u anke xi affarijiet li kontu xtiequ l-parir tagħna fuqhom, nieħdu pjaċir anke bil-kuntatt li żommu magħna.
U l-aħħar ħaġa li għandi l-introduzzjoni llum li niżvela min kien ir-rebbieħ tal-Garmin 42 LM Nuvi grazzi għal Metcoms Limited. Jekk titlu fuq il-paġna tagħna fuq Facebook, hemmhekk issibu ir-rebbieħ li proprju sellajna llum huwa Kenneth Kutajjar, tistgħu ssibu aktar dettalji anke ta' x'rebaħ Kenneth u grazzi minn qalbi tal-li kollha parteċipajtu f'din il-kompetizzjoni li kien hemm għaddejja fuq il-paġna tagħna fuq Facebook. U ħanibda mill-ewwel ħandur fuq l-ewwel mistieden li għandna fil-programm, which familja. Għari maħkom u koll Andrew Wassof Party. Drajnik, Andrew, issa? Ija, vera. L-ewel netta parti li għetnilta għaw miħak minn ġimma l-uħra kull 15, għetna raw proġett miħak, għallur anka bniedem ikun nistaw nżommu ħadġornat b'dak li għet jiġri f'dawn ix-xogħlijiet. Eżatt. Fim, li għet inti bniedem nżommu ħadġornat fil-ħar tal-ġornat ikun qed jara l-proċess kif jaħdem interior designer. Ix-xogħol ta' interior designer mhux daqshekk faċli kif jaħsbu n-nies, mhux kemm tħażżes erba' linji u tajt ja mmorru, tifhem trid tistudjah biex kemm jista' jkun fil-fatt naħseb l-telespettaturi jaħsbu li jinkollu ngħid l-istess ħaġa, però meta inti tistudja x-xogħol kemm jista' jkun tipprova tevita l-iżbali. X'qed tfisser ma tistudja x-xogħol? Meta tistudja x-xogħol qiegħ nibdew pjanta, pjanta għandha is. Jiġifieri jekk inti għandek kamra għandek is biex niftehmu, meta inti bdejt tipproġetta l-amara li tittiġi tidħol tiġi addattata fil-pjanta, ovvjament inti għandek il-sufan għandek ċertu dimension, jiġifieri mhux kemm qabadna vintajna is, għax inti jekk inti tagħmel żball fil-is, fl-aħħar tal-ġurnata ħajkollok problemi ta' jiġu deliveries tal-amara. Ġifieri hemm ħafna affarijiet barra minn hekk inti meta inti pereżempju set jgħid kċina, set jgħid kamra tas-sodda. Jekk inti qed tiddiżinja soffitt, is-soffitt irrid ikun irrifletti d-dawl fuq l-amara li għandek. Plus jekk għandek electrical plans, għandek l-air conditioning, għandek ħafna details li huma importanti. Mbagħad is the fun part. Huwa l-istil, x'ħadd tagħmel, jekk qed tagħmel feature wall, jekk huma l-accessories, eżatt kuluri unfortunately biex ikollok issa bih trid tagħdi daqsxejn minn gwerra. Vera, vera. Issa llum se jkollkom l-opportunità. Li fil-fatt issegwu llum fil-qosor għaliex inna għaddejjin għal dawn l-aħħar ftit ġimgħat mhux ħażin b'dan il-proġett. Fil-fatt illum x'aqna ntukom toma qasira ta' dak kollu u minn xi għaddejna biex illum se taraw il-finalment xemm. Fil-fatt aħna żorna din il-proprjetà. Però biex noħodkom ftit lura ħanibdew proprju mill-bidu, iva mill-pjanti. Għanħalli fidejk, Andrew. Mela, fil-fatt tiegħu hekk nista' naraw fil-ġimgħat li għaddew tkellimna dwar il-pjanti. Il-pjanta kemm importanti u qed jista' jara fuq l-screens tagħkom fejn qegħdin naraw kċina, bl-island, għandna walk-in pantry, għandna sufan, għandna mejda, jiġifieri u l-iktar ħaġa importanti llum hija open plan fejn tinġabar il-familja. Illum tant saret il-ħajja maġa tant għandna ċertu restrictions li kemm jista' jkun jekk aħna qabel kellna l-kxina li għaw living room għalija, kemm jista' jkun nippruvaw ikollna kollox fl-imkien. Hemmhekk qegħdin naraw il-virtual fejn qegħdin naraw l-island, qegħdin naraw il-walk-in pantry, hemm il-dining area, l-istess ħaġa li minn pjanta rajna l-virtuals. Xi ħaġa interessanti hija meta inti għandek virtual ikun qed jurik eżatt x'jista' jsir. Ovvjament hija xi ħaġa importanti li inti bil-isim b'kollox ovvjament. Eżatt, eżatt. Id-dover ta' designer huwa li dejjem jisma' il-persuna li tkun qed taħdem għandha. Ħatti din hija again hemm il-virtual fejn qed jidher l-island, qed jidher l-injam x'ħanagħmlu hemmhekk l-injam ħanagħmlu American Walnut. Tider li l-island għandek suspended hood, għandek is-sufan, at the background għandek insert tal open shelves li qegħdin fil-ħajt. Eħdiġu għandek, ideja vera ċara. At the far end hemm skylight. Skylight li minni kienet fija daqsxej u ġieħ ta' ras, però meta ħdimt eat feet mal-persuna li kont qed taħdem għandha, jiġifieri, she was happy to go for it. Meta inti tara li għandek il-wallpaper, għandek ċertu detail, li inti bottom line, meta inti turi klient il-virtual, il-persuna qed jimmaġina iktar x'ġej.
U għek kena u nasib xoħlu kol ta' kostruzzjoni. Iva. Mux dekorazzjoni. So għettajt, so għettajt. Il-fatti għemmek biex għamina l-inserts fejn għem dawk l-open shelves, ħriġna mill-ħajt. Ġviri biex toħroġ mill-ħajt, rriti kollok l-spazju. U hija xi ħaġa importanti li inti dejjem tisma' l-persuna, ġifieri tisma' l-persuna xi tkun tixtieq. Qed tifhem bottom line meta inti tisma' l-persuna, inti dejjem qed titgħallem u dejjem ħerġin l-ideat. Ġifieri another thing li hija inti importanti a duty of an interior designer huwa li tisma' l-persuna xi ħobx ma jħobx u mbagħad inti tkun tista' tikkrea l-affarijiet biex joħroġ ix-xogħol verament sabiħ. U issa fil-fatt mix-xogħol verament sabiħ wasal il-mument li ħafna ilkom tistennew u ilna wedukom bih. Fil-fatt kellna l-opportunità nixtieq ngħid grazzi wkoll il-sit din id-dar li ħallitna anke nieħdu dawn il-filmati biex nurukom illum fil-verità x'hemm. U ħa naraw anke minn dawk l-immaġni issa se mmorru għar-realtà. Ejja nibdew naraw ftit u anke Andrew qed jispjegalna wkoll dwar din l-open plan issa qed naraw għalesta. Hemmhekk wieħed jista' jara nerġgħu nitkellmu dwar l-Island. L-Island hija xi ħaġa interessanti ħafna meta inti għandek open plan hija kważi kważi the centerpiece tal-kxina kollha. Hemmhekk qegħdin naraw iktar dettalji tal-walnut qed joħroġ iktar ix-xogħol tal-stainless steel. Il-handles ukoll qegħdin of stainless steel. Hemmhekk ukoll wieħed jista' jara detailing u x-xogħol lokal. Ġifieri meta xogħol lokal għandek iktar detailing ta' tiħil working drawing tiegħek biex kemm jista' jkun il-mastru d'axxa jkun jaf x'għandu jagħmel. Hemmhekk qegħdin naraw ukoll Island with a wine chiller. Anke dik rejnija fil-ritratti virtwali, ġifieri sal inqas dettall. Eżatt. Qed naraw ukoll hemmhekk għandna surfaces li huwa prodott li resistenti ħafna b'għajna tal-għajn ukoll mal-ħitan qed jidher ukoll suspended hood fejn qegħdin naraw ukoll il-soffit għamilna shadow lights hemmhekk għandna overview iktar tal-burners għamilna wkoll splashback tal-ħġieġ qed biex kemm jista' jkun meta inti għandek xi ħadd qed issajjar u ġie xi ħadd għandek kif tissajjar xi qalli ma jitilx. Le għandek xilqa u fl-istess ħin ma jtilx peresti u trasparenti jisek mhux qed idejjek bħala viżwal. Il-fatt hija hemmhekk nista' naraw ukoll il-dawl. Id-dawl jilab anzi kważi kważi huwa punt importanti ħafna biex inti kemm jista' jkun jidher ix-xogħol verament sabiħ. Hemmhekk kif qed jista' jara għandna il-high stools li żammejna an engineered leather, alright, u żammejna wkoll is-sieq tal-high stools on walnut ukoll. Again, hemmhekk hemm id-detail tal-energy savers. Hekk kont se ngħid, forsi jekk tara s-saqaf, forsi dak li jkun qed jgħid jekk hemm hemm bozzot, kif ġew pjanat u anke kif inhuma spazzjati biex jitfgħu dak id-dawl li hemm. Eżatt, biex joħroġ dak ix-xogħol inti bottom line irid ikollok il-pjanta kif suppost. Fil-fatt hemmhekk jidhru l-inserts ukoll. Jidhru l-inserts u kemm joħroġ dak il-walnut verament vera joħroġ sabiħ mal-kuluri, kollox everything working in harmony, ġifieri hemm anke l-accessories, jina meta nitkellem dwar l-aċċessorji fil-fatti, is-sit tal-post she was really fun, ġifieri, I mean, vera meta bidem iħalli f'idejk, imma tkun trid tisma' xi tkun tixtieq. Imma bottom line meta inti tħares li daw il-kuluri, ġifieri għandek dak il-kaffe latte, għandek il-kappuċċino, għandek it-turkważ bħala cushions, hemmhekk għandek ix-xogħol verament jidħol f'xurxin. Hemmhekk jidher ukoll għandna l-wallpaper, at the far end dak is-saqaf, suppost at point in time naraw l-skylight, però għandna l-overview fejn hemmhekk qegħdin naraw kemm il-walnut vera spikka u ħareġ sabiħ. Qed ninnota wkoll anke l-open shelves li kieku m'għandhomx dak id-dawl ħajjidhom dak id-dawl eżatt. Ġifieri anke li ċken dettall ukoll huwa importanti. U hekk għamilna a splash of a classical piece, jiġifieri it is yes it's allowed, jiġifieri ħafna nies jibżgħu li tagħmel dak il-item li huwa klassiku, jiena vera narah interessanti, plus li jekk meta inti titfa' bħala wallpaper, bħala background, bħala feature wall, huwa sabiħ ħafna importanti meta nażlu wallpaper, f'dan il-każ il-wallpaper jkun washable, issa meta ngħidu washable, mhix ħa taqbad xi brush u toqgħod ittih bil-brush, qed tifhem jkun washable jekk inti ħammiġtu jkun jista' jitnaddaf verament. Oġobni dal-kuntrast mal-modern.
Thank you. Il-fat li jem ħafna modern, mbagħad għandek dan hekk dak it-touch li għajnek marruf u ħolq dak l-element differenti. Ħanajlek, il-modern, it's a contemporary modern, ġifri, it is allowed, anki minimalistic modern, it is allowed. Imma bottom line, ma tistax inti taqbad u taġġeb dal-affarijiet, ġifri, titoqgħod attent, idealment lesti kollox u mbagħad tixtri that piece of furniture biex ix-xogħol verament tkun preċiż. Qed naraw il-wallpaper ukoll li huwa kontinwu jaqbel ma' dak li kollha din naraw. On the opposite wall għamena dak il-wallpaper u hemmhekk qed jidher il-famous skylight. Right, dik dak id-dettall verament ħareġ ħafna ħafna sabiħ. Għandek xi ħaġa differenti, ġifieri Ekki jitik dak l-spazju, jitik dak il-relaxing environment. Dawk li kondu t-ntaraw palis, dawk il-vents importanti u koll, jġifiri kollox ikun hemm maħmul biħsieb. Eżatt, jġifiri, no. Hemm ċert affarijiet li tkun taf x'ħajjiġri meta inti għandek il-pjanti, jġifiri hekk sabiħ tara kollox bil-lest. Imma niftakar il-sit tal-post tgħid li meta ħanlestu, meta ħanlestu. Anzi kien proġett li we were quite hands-on, tifhem. Għax inti fimni biċċa xogħol dejjem trid tkun hands-on. Hemmhekk qed naraw il-television qiegħed inserted, hemmhekk għandna l-fireplace on the bottom level, u on the side fejn wieħed jista' jara hemm għandek il- game consoles għandek l-affarijiet u għandek inserts li inti complements the work really really nice. Kemm kien importanti dan iftakar kont għamilt ċem partikolari fuq il-fatt li għandna it-television fuq il-fireplace. Ħanajlek meta inti għandek fireplace mhux kemm taqbad u tajt ħanagħmel fireplace u mbagħad ħanagħmel television fuq. Importanti minn qed jaħdimlek il-fireplace u qed jaħdimlek il-ġipsum, il-ġipsum ikun fire retardant. Alright. Plus jitt ikollu ċertu precautions biex ma jisħonx il-television. Jiġifieri jiena I go into a lot of detail for the safety tal-proġett. Jiġifieri hemm ħafna affarijiet li tista' it can cause hazards, però bottom line meta inti taħdem hand in hand ma' supplier u min u mal-install li kun qed jaħdemlek ix-xogħol, inti fl-aħħar tal-ġurnata ikollok il-proġett li joħorġlok kif suppost u proġett li naħseb li jidher sabiħ ukoll. U għalhekk importanti ħafna li dejjem tkun taf x'tixtieq. X'inti ma tistax imbagħad wara li jagħmellek ix-xogħol kollu tajt ara jiena aħna nagħmel television fuq il-fireplace. Jiġri dejjem irid ikun pjanat minn qabel għal ħafna. Ħafna nies jibżgħu meta ngħidilhom hekk, jiġifieri anke jkun gas burning inkella wood burning, però bottom line jekk inti issib ikollok il-precautions għalih inti fl-aħħar tal-ġurnata heat jista' jkollok joħroġ minn vents, jista' jkun outward heat, jista' jkun sħana li joħroġ ukoll minn job blower. Hemm ħafna affarijiet noqogħdu attenti biex kemm jista' jkun ma jkunniex ħsarat. Proċess għal darba oħra li lek Andrew biex xogħol tajba ħafna, jiena issa looking forward hekk ħerqana ħafna ħa nara l-proġett li jmiss se jkun. Jiġifieri ħa nħalli f'idejk biex tiżvela. Sigrieta lissa se jkun, mhux għalikom biss imma anke għalija lissa wkoll. Grazzi għal darba oħra u weekend tajjeb. Min hawnhekk se mor niltaqgħu ma' Alistair din id-darba issa naħseb wasal l-iżbien nitlu fl-ispirtu tal-miliet. Jiena l-Christmas tree tiegħi għamilta, intom ma nafx fiex intom ma hemm ħafna Maltin li jaħsbu kmieni u hemm diġà ħafna djar li diġà rajt li huma mżejna. Allura aħna għandna qiegħ nibdew nitlu f'dan l-ispirtu wkoll, kull sena niltaqgħu ma' Alistair u din id-darba l din il-ġimgħa se jibda propju b'dekorazzjoni għat-turġien tagħna. Kemm jekk hux poġġaman, kemm jekk hux tarax ta' barra jew tarax ta' ġewwa qiegħ naraw xi prepparalina ħanitalmu. Għazinna li nagħmlu dekorazzjoni għat-taraġġ. Din id-dekorazzjoni fej normalment jew ħafna mill-familji u fid-djar tara dekorazzjoni mal-poġġaman. Jiena żilt li nuża propju it-taraġġ u jista' jitpoġġa quddiem il-poġġaman. Ġifieri min m'għandux poġġaman jiena żilt din id-dekorazzjoni iktar tard anke nuru kif fl-okferi lajt tista' tpoġġi xi candles, xi xemat. Però minn għandu il-poġġaman kemm tal-kewba klassiku, kew ħadid, kemm stainless steel, anka mediums differenti, jista' ipoġġi di tip ta' dekorazzjoni mhux daqshekk konvenzjonali. Ħafna drabi naraw dekorazzjoni li huma iktar tradizzjonali. Jiena żilt din id-dekorazzjoni, din il-ghirlanda, f'dan l-ambjent kontemporanju fejn għandna il-klassiku mal-modern. Allura żilt din id-dekorazzjoni għaliex żammejt il-weraq l-aħdar li huwa ħafna drabi jagħti anka xejra ta' il-post li jkun iktar kapriċċuż meta inti għandek il-weraq l-aħdar.
Imbagħad ħanuża kuluri li huma ftit iktar moderni li jaqblu perfettament ma' din il-kamra bħala kulur kemm tal-ħitan kif ukoll tal-cushions li għandna f'dan is-salott. Allura jiena nażel dawn il-kuluri fejn għandna taħlita ta' gris, abjad, silver, deb kemm xejn mitfi u mbagħad għandna dal-kulur tar-ribbon li għandi f'idejja tal-mov. Tistgħu taraw tajjeb poġġejna r-ribin li għamilt fil-fatt il-parti iċ-ċatta tat-taraġġ ħallejta kemm xejn baxxa u mbagħad il-lup jgħinna ir-rux jgħinna r-ribin ma' kull tarġa għamilna qishom tliet loops. Wara poġġejna dawn il-mini bobbles iż-żgħar li kulur tagħhom isu antrasit fit-tow, isu fil-fatt l-isem tiegħu huwa clay. Mbagħad wara li poġġejna dawn il-mini bobbles tal-ħġieġ, il-plain, poġġejna żewġ tipi ta' bobbles oħrajn li huma handmade, bħalma qed naraw hawnhekk, li bbażat fuq ħafna silver u għandu ftit deb miegħu. Mbagħad għandna dawn il-bobbles l-oħrajn li huma handmade ukoll li għandek taħlita ta' deb u fidda imħaltin fuq l-istess bobble. Għand dawk li ma jridux jużaw il-light, jew kellhom għandhom problema biex ikollhom supply tal-elettriku biex jarmaw dan it-tip ta' taraġġ, nistgħu anke nużaw xi tip ta' jew lanterns jew candle holders. Fil-fatt jiena preparajt hawnhekk candle holders li jaqblu anke għandi bħalhom ikbar fl-istess kamra u min jixtieq li jpoġġi xi tip ta' xemat fit-taraġġ minn flok il-fairy lights jista' ukoll. U daw jitlu s-siq tagħhom titħol taħt il-ghirlanda. U bekk tkun qed tagħti anke ambjent iktar warm għal dar għal żmien il-festi. Dan il-filmas twassal lilek grazzi għal Alistair Christmas Shop. Electric Underfloor Heating AHT. Heat your house safely, evenly and efficiently with 50% less cost and 15 years warranty. Alternative technologies. We power your future. Offerti mill-aqwa fuq parketta kwalità, Parquet Balterio, ma jingirifx 100% waterproof u tingħata garanzija minn 25 sa mit sena. Valley Road Birkirkara. Your walls are your canvas. Your life is your inspiration. And your paint is Benjamin Moore. Benjamin Moore paints the backdrop to your life. Chandeliers, floor lamps, commercial LED lights, LED spotlights and reading lights, office and outdoor lights, pendants, table lamps, wall lights and wallpaper, all from Spot On, Palm Street, Paola, 21668880. Rustica Home, qed joffru kċejjen u kmamar tas-sodda tad-ditta rinnumata Taljana Pensare Casa. Kif ukoll għażla ta' sufanid bardi, aperturi, bibin, parke u aċċessorji oħra d-dar. Rustica Home, disinn autentiku, magħmul fl-Italja. Mm-hmm.
gardening and pets? Biscopo Gardens. Offerti mill-aqwa fuq parketa kwalità, parke Balterio, ma jingirifx 100% waterproof u tinata garanzija minn 25 sa 100 sena. Valley Road, Birkirkara. Road Lija ceramics.com.mt. Until Bitmek Limited isibu materjal għall-kisi ta' barra u ta' ġewwa, soluzzjonijiet għall-kontra l-umdità, waterproofing, soundproofing u folji tal-ġeblow għall-insulazzjoni kif ukoll għall-logos u disinji ta' kull qies. Bitmek Limited ta' Triq tal-Bala lin-Naxxar. Dak li jgħod kull nhar ta' tlieta fis-sitta jofri parenting skills imma fid-dar tagħkom. L-ewwel ftit snin huma kruċjali fil-ħajja ta' bniedem u għana qed nippruvaw nifhmu għalfejn u kif nistgħu ngħinu aktar biex niżviluppaw il-ħiliet tat-tfal tagħna. Dak li jgħod nhar ta' tlieta fis-sitta ta' filgħaxija fuq One. Lura fil-program In the House u kif wietkom aħna nippreparaw għall-imilies allura tellum selezzjoni ta' gadgets nagħmlu xi ftit affarijiet li intom tistgħu apparti li żejn u djar tagħkom bihom tistgħu ukoll isservu fihom issa jkun hawn ħafna parties nistednu n-nies id-dar. L-ewwel ħanibda b'dawn l-iktar qis nilħad grazzja magħhom. Huma żewġ Christmas trees, però huma serving plates ġrid dawk huma ċatti. Jekk qed intarawhom ara kemm huma ċatti. Għandi waħda kbira u għandi żgħira wkoll u tista' sservi l-affarijiet fihom ma forma ta' Christmas tree. Biex nibqgħu ukoll ftit fuq fiex nistgħu inservu dawn huma ta' ċeramika, forsi qed tismgħuhom anke mid-dar u qed tgħidlek x'ħoss qed tagħmel għax huma ta' ċeramika. Jekk immorru ftit fuq serving plates, għandna jew serving plate bħal dan li għandu l-bażi. Allura dak għandu dik il-bażi allura qiegħed elevat minn mal-mejda. Jew inkella nistgħu morru fuq xi ħaġa ċatta. Ħafna drabi dan pereżempju jintuża għall-kejkijiet, mentri iċ-ċatt jista' jintuża kemm għall-kejkijiet kif ukoll għall-ġobon pereżempju, inkella biex tagħmlu xi affarijiet oħra fih għandna l-verżjoni tiegħu bl-istess disinn u kollox, però minn flok qiegħed bl-istent huwa ċatt ukoll u qiegħed hawnhekk. Qiegħed quddiem ħanorilkom daku. Biex nibqgħu wkoll fiex se nservu, ħanurikom din it-two-tier stand, jiġifieri din għandna stand hawnhekk, jiġifieri ħa terfaħħa tiġi hekk u intinbad kemm tagħmilha kemm taqgħada flimkien u tista' servi kemm f'ta' fuq u kemm f'tisfel l-istess, sandwiches, pastini, cakes, li tixtieq jien naf galletti hija two-tier stand. Dejjem b'tema tal-milied ġifieri qed tinnotaw id-dekorazzjoni li għandhom fuqhom huma kollha f'tema tal-milied. U mbagħad hawnhekk għandi three-piece bowl set, ġifieri dawn jiġu tlieta flimkien, fil-fatt jekk nagħmilhom hekk fuq xulxin tinnotaw li kollha għandhom disinn differenti. Għandna l-Christmas tree, għandna d-dir u għandna wkoll il-fjuri tal-miliet. U dawk jiġu set ta' tlieta. Jistgħu jintużaw għad-dips, żebbuġ, jinnaf, gallettini żgħar li tixtiegħu. Il-bżar u l-melħ kollox fuq it-tema tal-miliet, ġifieri Christmas tree tal-bżar u l-melħ, għandna waħda tal-bżar l-oħra tal-melħ u dak jiġi set flimkien huma tal-porċellana u l-aħħar ħaġa li ħafna ħadu grazzja miegħu it-teapot. It-teapot preparat ukoll għall-miliet hemm il-mugs jekk tixtiequ tqablu. Jien għamiltilkom aktar minn dawn il-gadgets fuq il-paġna tagħna fuq Facebook, ġifieri wieħed jista' faċilment jidħol fuq il-paġna tagħna u jara aktar dettalji inkluż isien ta' dawn l-oġġetti li għandni kif orejt. In the House Malta fiċċuna għafsu like u xer ta' din il-paġna u hemmhekk ukollkom xata ta' ritratti kemm affarijiet li huma relatati mal-miliet kif ukoll kull ħaġa relatata mal-programm. Ibqgħu hemmhekk ħamu niltaqa' minn hawnhekk ma' Manuel.
Unkomplu fin-naħa l-oħra tal-istudio tagħna u qiegħda flimkien ma' Manuel, illum is-suġġett se jkun il-kċejjen. U ħanitalmu kif timbena kċina, ġifieri ħa naraw kċina timbena, meta ngħid kċina timbena, ġifieri ħajkollna kamra vojta u b'dawk il-qisien li għandna ħanibdew nibnu ftit ftit l-amara biex naraw kċina kompluta. Kif inti Manuel? Mangel grux. Da s-suġġett il-favorit tiegħek tal-kċejjen ikolli ngħid. Kċina fiha daqs xogħol, mhux għax l-amara l-oħra ma fihiex, imma kċina fiha x-xogħol tagħha, fiha tqassim. Tittara xogħol dawk lill-klijent, ġifieri tittara dawk l-affarijiet kollha u tittaqadhom flimkien. Importanti ħafna li meta tkun qed tippjana, speċjalment fi kċina, dejjem li lil mill-gosti għandek l-affarijiet li huma l-iktar importanti fejn ġejjin ċertu affarijiet, kemm importanti pereżempju fejn ġej sink, fejn ġej cooker, dawk huma ħafna drabi standard. Allura wieħed irid anke joqgħod attent fejn ipoġġihom biex imbagħad tkun komda biex tuża. Ħanibdew mill-ewwel naraw il-qisien tal-kamra li se naħdmu fuqha u mbagħad minn hemmhekk taraw kif se tinbena. Mela, meta l-persuna ħadd mara tal-ħanut tajjeb dejjem ħadd iħol qies magħha. U dejjem ħadd tgħidu fih ħejġu twieqif ħejġu l-bibien. Allura hemmhekk diġà għandna il-kamra għadna minn nhar qisien, issa nibdew naraw il-qisien tajjeb, mela il-kamra diġà lesta għandna twieq għandna ftuħ fuq din-naħa u għandna daqsxejn ftuħ fuq in-naħa tax-xelluk u isfel ġifieri hija parti minn open plan. Okej, dawk it-tnejta fuq li huma twieqi. Dak huma twieqi. Għandna żewġ twieqi, okej. Dak huma żewġ titwieqi. Issa l-ewwel ħaġa tibda bl-affarijiet li għandek bżonn. Il-bżonn, mela l-ewwel ħaġa ħanibdew bis-sink fil-fatt qiegħed hemmhekk. Kun se żgħażik, dak għalfejn kulħadd jagħmel quddiem it-tieqa. Ħanejdlek għax inti normalment meta inti taħsel is-sink jekk inti jkollok il-kabord fuq taħbad moħħok miegħu. Fil-fatt fuq is-sink nipruvaw nollu daqsxejn speċjalment minn ikun twin nippruvaw nollu daqsxejn. Tajjeb allura. Forsi għalik inti. Fil-istudju tawni raġuni oħra. Apparti li fil-każ tiegħi m'għandix problema x'ma naħbad ma' mkien ma' xejn. Għaluli li xa tkun qed taħsel il-platti toqgħod ħares barra, jista' jkun għalhekk ukoll. Jista' jkun ukoll. Għalhekk għaluli forsi jew min jażel is-sink ikun quddiem it-tieqa. Ħa nkomplu nibnu. Issa meta jkun hemm is-sink allura ħdieħ min irid jagħmel dishwasher jew min irid jagħmel washing machine jistgħu jiġu on either side tajjeb. Il-base tas-sink, jekk forsi jaqilbu n-oħra, il-base tas-sink ikun ippreparat biex jitlu d-dishwasher tajjeb u jitlu l-pajpiet tal-washing machine, ġifieri l-kċina ma titaqqabx, ġifieri għandha kollox preparat. U daw ikunu fejn xulxin minħabba li kemm id-dishwasher, kemm jekk għandek washing machine u kemm is-sink, kollha għandhom id-drejn. Kollha għandek l-ilma daqshekk. Fuq nata x-xilluk hemmhekk rajna mela kellna il-friġis, qed naraw kollox minn fuq bħalissa il-friġis il-microwave oven f'dan il-każ qegħdin high level. Imbagħad faċċata mill-426 hemmhekk komplejna u bil-units. Jiġifieri issa kieku dik il-unit taħdej is-sink qed tiġi dishwasher f'dal-każ ma fihx dishwasher. It-tul units. Kif għażilt mali ma ħajt jekk hux ma ta' 369 jew ma tal-443 għandek iktar wisa? Skont kif kont qasma l-kamra. Okej. Tajjeb għax inti qed tinsiex qed tlek din hija parti minn open plan. Tajjeb. Allura jekk nitfa' fuq din-naħa fil-fatt jekk tara ħajt din-naħa u għadha xejn jeqsar, hemmhekk kienu jiġu wisq quddiem l-għajnejn. Tifhem kienu jisa l-kamra jgħal huwa iktar. U tispiċċa dejjem bil-friġġ u l-freezer? Bitwal, bitwal bil-forsi tispiċċa naħabi, ma tistax tagħmelhom fin-nofs, mhux ma tista' tagħmelhom fin-nofs, ma baħ tispiċċa kxina maqsuma min-nofs. Jista' jkollok kabinet twili ħol ħdej il-friġġ, mhux bil-forsi tispiċċa bil-friġġ. No, no, tista' tispentri, jista' tara f'dan il-każ. X'għandna wkoll. Mela, fuq in-naħa tax-xellu kif se naraw hemmhekk għandna l-units l-oħrajn bdejna nagħlqu units l-oħrajn u s'issa għadna ma rajniex il-ħobb fejn ħansajru. Tajjeb, Maħniċ sen sajru f'dimġinja. F'dan il-kas, għanna peninsula, għax ħieġa minn malħajt, għax ħafna minn nisa ħawdu għama island, peninsula bħal l-Italja, tajjeb, island bħal Malta, island kollha mdawwar. Dur maħħaw peninsula bħal l-Italja, ġvi għandek bieċa imwaħla mal. Bħal belt, Valletta peninsula. Daqsekkum. Mela, mbagħad iridu naraw kif se nqasmu għalfejn tfajna l-ħud qabel ma tfajna l-ħobb fuq taħt biex naraw li jinfetħu l-bibien tan-naħa tax-xelluk. Ma nistax nitfaħħu lejl dik in-naħa x'inkar nispiċċaw naħa naħtu l-bibien magħhom iġri għandek ċertu ħsieb fil-kċina. Tidjem timbena waħda waħda. Ħana qbad fuq il-mistoqsija anke kif issa kif qegħdin naraw l-istampa ċara daqshekk. Peresti tal-island hija popolari kulħadd mill-ewwel jgħidlek jiena island. Issa kieku f'dak il-każ, pereżempju, Poġġejn Island, in-naħa tal-lemmin u naħa tax-xelluk minn fejn ħadd għaddi ma kienx se jibgħa daqshekk wisa. Mela jew l-għajnet ħad tiġi żgħira ħafna minn kellha titneħħi n-naħa tax-xelluk.
طيب يجي فيري ادورا البنينزولا كم عدد كشون كم عدد كشون وعندك سابيح عشان دقيق جينا مجبورة مجيو في الفات هالكم يا بارتي من اوبن بلين يا مجبورة في بوستا إذا مقتوع دا سيكون يك تندونا انها تالفريجيس وباتم اشيت لك السمج حاجة زي دمك يجي فيري ما يك تندونا ميش كابورد انها تالفريجيس نراو اكتر نراو شنين ملا ديك سولبريزة لسه ملا راينا الاسين رأينا كلش دينا ندهلو كلش بالموجة فيها نراو اللي توت ده هو شغل من التي الدزينيا انت متاكون مال personality اللي تازيك جينا ديما هتعمل pencil on paper طيب امك فلمكين ومبات من كويتي الدزينيا يقوت واحدو تايد لي عالشيش عش كتشينا بيش تدزينيا امك عندك دوك الساعة تايد ليتا طيب هلا دا انتو من انتراو لفايجت لوف بوستو كيف اوفيامي دا تعملو فول البروغرام اما تتقسم تتلحسيب تترى دوك الفورمي تجد كيف هتقسمهم دا سيكو تترى ما تعملش حفنا ببنزاري وحفنا ببين اللي يديقو تترى كشاشن في سيجو طيب فوقنا هتشلو كسا لدنها عنا ملا الوال هنجينج يونيس في هان دوك الهايت دندلو مال هايت اشفاتشاتا تنسيوش لي عنا تويقي طيب قالوا ما نستوش ندلو انها الوهر عنا تول يونيتس طيب ما نستوش نعملو ملا فود انها عنا الوال هنجينج يونيس وما وصلني يوم ستار فيك تندونا خلينا نبدا شلورا باش انكي من يكون بإذا فول بانك تمك ما يكونوش ذاك الوال هنجينج يونيس جو تشو هو بارتي ما يتكون تتاتشيس صحفاش لي وكل دا سيكو بات سنتن ده هايز ديت الويتش طيب وملا سار الويتش ومبات الويتش يستيجي بماتريالي ديفرنتي ملا تحت الهود دست نراو اللي يعمل هوب وكولج فيري لا تقسم طيب استاني نعمل هوب قليست نراو كلش من فوس سهنوروكم عن كم مجني وهرب عن قولي ديفرنتي ملا استاني نراو الاسباسي عنا من فين عدو بزيت في البنينزولا استاني كبارنيا اما ينا نهوس لما عندي شايفين كبروا عاش ديجا عنا اسباسي بزيت بħala countertop fejn naħdmu hemm enormi jiġifier m'għandniex għalfejn għodhom kabru. Nixtiekom tinnotaw ukoll il-ħxuna tal-kitchen top fejn hemm is-sink kemm hu differenti minn fejn hemm il-ħobb. Jiġifieri il-wisam inti il-font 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 huwa iktar wiesa minħabba naħseb li ġejjin il-banketti. Tajjeb, imma f'dan il-każ din il-kitchen jak tinduna huwa doppju il-witch ta' fejn hemm il-ħobb mhux half, one and a half, it's double. Okej, jiġifieri pereżempju hemm 60 faċċati jew 60 طيب هو كان 1 2 1 2 allora minna ta wara min fehm il-banketti ħajġu bi bien imma jiġu push pull jidru bħala panels għandek half the cupboard طيب hemmhekk ħatuża affarijiet biex għandek il-mistedni ħatoħroġ l-extra plates mela dawk qegħdin hemmhekk għax inti mhumiex aċċessibbli għal kuljum طيب u qegħdin fuq dik in-naħa il-kċina bħala spazju u bħala kif tħossok ġo fiha inti mhux biss id-disin niċċina tittara l-pratiċità u kif tħossok. Għalhekk huma tajbin daw id-disinji li nagħmlu biex bniedem li ma jistax jimmaġina qed jara hemmhekk u qed jara kif se jħossu. Issa li jmiss dak huwa l-final result. Dik hija r-rendering ġifieri dik mhux iċċina proprja, dak huwa r-rendering ġifieri minn dak ħajkollu dik biex jarah. U dik jiena dejjem ngħidulhom isma' tarawix darba, arawa bil-burdati, arawa fil-ħodu xint umu għan ufzinar, għax inti bil-burdati, tabħal meta t-murt, ħat iċri xaħġa, u ma jkollok flus u laħda tejt, imnalla ma xrajti xaxkretta dak liħin tal-moment. U l-istess, ek forzi, il-naġli kem uġbit, nima mbatt tista tara detta li tejt, diet id-dajjaqni għawek. U tal-istadju s-sa tibdel, ovvijament. Mela, qabel ma kun kontent jekk tkun lesta ma tax tibdel imbagħad. Imma f'dan l-istadju tista' tbiddel. Da sekku. U għalhekk qed indaw. Inti tal-inqas biex tortna kċina titmur tal-inqas tliet darbiet. Tliet darbiet minn tal-inqas. L-ewwel darba mort biex disin, it-tieni darba mort biex tara l-ewwel disin tajjeb u tara l-prezz ukoll. Mbagħad jekk ikun jottalek tgħid isma' mela ħandawar daqsxi fiha għax l-idea tiegħi mhumiex l-idea tiegħek. U tibda ddawar ġo fihom. Hemmhekk taħdem. Mbagħad irraba darba jew il-ħames ġiel ikun il-ħames darba wkoll tajjeb sakemm bniedem isib eża the right kitchen for him. Rajna ħafna dettalji ħelwin tal-peninsula ġbitna ħafna biex mhux dejjem għandek dik l-island imma din id-darba rajna peninsula ġifieri hija alternattiva tajba wkoll u tieħu inqas spazju għax ħafna drabi l-island ikollok bżonn li jkollok spazju miż-żewġ naħat jew inkella tispiċċa b'island żgħira. Li jekk qatt tispiċċa żgħira ma sax taħdem fuqha qed trid fejn issajjar u trid fejn taħdem mhux fejn issajjar biss. Allura tal-peninsula oġbitna ħafna. Ovvjament rajna
high level oven li huwa komdu immens. Għandna l-oven u rajna l-microwave li qegħdin letteralment fuq xulxina l-ora wieħed faċli aċċessum. Dik kien rajt kemm television ukoll fuq din nafa jkemm dawk l-iskaffar rajthom fuq l-emin. Minn flok spiċċaw il-kolonni spiċċa dak id-daqs shelving. Biex inti fil-fatt ħanna nerġa' nitlobkom terġgħu turuna dak irid tagħmel. Biex ma spiċċajtx b'ġemm ta' kabinet. Daqshekk ma spiċċajniex ġemm ta' kabinet imma spiċċajna qrab television tajjeb fejn għandna l-iskaffar. Mela nistgħu nagħmlu l-isterio hemmhekk, nistgħu nżejnu daqsxejn, qed issajra tara television, it-television jkun bi-bracket ma' ħajt biex idur, mela jekk għandek il-mejda għal dinnaħa tista' ddawru għal dinnaħa, u jekk għandek is-salott li qed fuq fl-istess sejra tista' tuża l-istess television ukoll. F'dan il-każ hemm television ieħor fil-flerja. Tajjeb għal dak. Punt, għandek tażel il-bieba li nixtieq, il-kulur li nixtieq, il-handle li nixtieq, għandi nażel f'dal punt. Ismani, ġieli fil-bidu jintażel kulur imut. Imma mbagħad by time sakemm toħroġ l-aħħar disin, tajjeb, ikun inbidlu l-kuluri. U jien dejjem ngħidulhom, isma' il-kuluri anke l-ambjent jaffittwa fejn toqgħod nistaqsihom, fejn ħajkun il-post. Tajjeb, x'tip ta' dari townhouse, mela ħa naraw hija moderna, konvenzjonali dik id-dar kamra wara l-oħra, titgħu għandek. Kull tara dak l-ambjenti kollha tajjeb, jekk inti għandek veduta tal-baħar, titħolqu xi ħaġa li minn ġewwa sabiħ, imma ta' barra ġibu ġewwa u viċi versa. Għal biex inti tħolqu ambjent wieħed. Hija ambjent wieħed iva fija. Jekk tixuqu taraw dawk ir-ritratti jinsabu kollha fuq il-paġna tagħna fuq Facebook, idħlu issa in the House Malta qafsu like u jekk isibu r-ritratti forsi minn xi era xi dettalji jew inkella tixtuqu tagħmlu kuntatt magħna biex jistaqsuna xi mistoqsijiet jew għandkom pjanta tal-kċina tagħkom intom stess u tixtuqu xi parigi jew xi idea, ibatulna inthehouse@one.com.mt huwa l-email address jew inkella il-paġna tagħna fuq Facebook li aħna nsemmu ta' sikwit waqt dan il-programm. Importanti ħafna li tafsu like u share fuq din il-paġna ħadkun qed intaqsmuha mal-ħbieb u l-familjari tagħkom. Ħaniqfu għall-waqfa qasira ta' riklami kif nitlu lura din id-darba sa naqilbu s-soġġett kompletament u nitkellmu dwar id-dawl. Kemm importanti li nagħmlu dawl tajjeb għax inkella dak li għandna ġewwa mhux se jidher daqshekk sabiħ. Il-weekend it-tajjeb lilek Manuel u aħna niltaqgħu mista' xoħra. Power. Din l-informazzjoni twaslet lilek grazzi għal Living Concept. Joffruk ċejjen u kmamar ta' sodda ta' ditta rinnumata taljana Pensare Casa. Kif ukoll għażla ta' sufanid bardi, aperturi, bibin, parke u aċċessorji oħra d-dar. Rustica Home, disin autentiku, mamul fl-Italja. Gardening and pets? Episcopal Gardens. Electric underfloor heating AHT. Heat your house safely, evenly and efficiently with 50% less cost and 15 years warranty. Alternative technologies. We power your future. Your walls are your canvas. Your life is your inspiration. And your paint is Benjamin Moore. Benjamin Moore paints the backdrop to your life. Prezzijiet mill-aqwa fuq il-kollezzjoni l-ġdida ta' JB Stores. Miftuħin il-ġurnata kollha. Hamrun, Iklin, San Paolo il-Baħar u f'Gura.
DVDs, memory cards. We want to store life. But before storing memories, first, you need to live. The all-new Renault Captur crossover. Capture life. Il-programm li jitratta l-ispettaklu, kultura, arti u dak kollu li jagħmel il-ħajja aktar interessanti milli tkun. Entertainment News kull nhar ta' tnejn fis-sitta ta' flaxija fuq One. Aħna se nkunu qegħdin hawnhekk. Nispera li intom tkunu qegħdin issegwuna. In the house, jirringrazzja lil Pippa Toledo, għad-disin tas-set, Tulip Made Woodworks, Bitmec Limited, eve.com.mt u lil Piku Tajjar għal kafe Lavazza a modo mio. Wasal il-ħin li niltaqgħu ma' Joseph u kollet nippreparaw il-kafè. Għal Joseph, ma' Joseph illum se nkomplu nitkellmu dwar LED. LED kemm fuq recessed, kemm għall-parke, kemm għall-ġewwa, kemm għall-artijiet, kif ukoll għall-barra, jiġifieri ħa nitkellmu ftit kemm fuq indoor, kif ukoll fuq outdoor lighting. Flimkien ma' Joseph, kif inti ġew? Mela, stenna ħan nissetjaw l-ewwel x'ħan ixagħlu bħala dwal ħalli nkunu nistgħu. Ok, u nistgħu naraw ftit u nibdew minn hemm. Dan il-kafe tiegħek. Thank you. Naf li jkollok ħafna xtajdinna ma jekk fil-każ ma tlaħax ixorbu, tilħaq tixorbu wara wkoll. Ħankomplu ftit fuq LED, naf li morna tajjeb ħafna bil-mistoqsijiet. Eżatt, infatti ħan il-linkja is-suġġett tal-lum ma ta' 15 ilu wkoll. Għandna ċertu fittings li kellimna ftit fuqhom jew ta' malaj, allura kelli nies jistaqsewni kemm ġrejtu. Malħin u għalajfu, program u għalajfu, jiġġu għalajk jibda. Allura, san komplu ftit fuq dak, nerġun nirrifrejżjaw dak li għadna wkoll ġimgħatejn ilu biex in-nies jifhmuna ħafna affarijiet iktar fid-dettall. U għad tara xi affarijiet ġodda wkoll. Iva, ovvjament, bħal ma til-ġimgħa l-oħra. Aw inġib ftit prodotti li nistgħu nuru għax hemm Pataflur ta' prodotti. Nippruvaw nolqtu l-gosti ta' kulħadd, jew forsi nistgħu ngħidu hekk l-iktar popolari. Ħanibdew minn ġewwa jew ħanibdew minn barra? Isimni, ġewwa u barra kważi l-istess, ma tagħmilx daqshekk differenza, ħanibdew mill-ħitan ta' ġewwa. Mill-ħitan, okej. Għax tkellimna ftit fuq dina l-fitting il-ġimgħa l-oħra tiftakar. Ekku, speċajna bija. Hija fitting żgħira, kull ma fija 35 mm, ġifieri hija fitting żgħira, u kont qed ngħid li dina tkun magħmula at 45 degrees, ġifieri il-bottles iħarsu l-isfel. Okej. Mela, illum x'għamilt? Illum ġibt miegħi ukoll l-outer case tagħha, li huwa il-bott ta' ġol-ħajt. Mela x'jiġri għax ħafna nies jgħidu ma kemm irid inħaffer, x'irid intaqab ġol-ħajt. Dan huwa it-tab għaragamuwa żgħir ġifieri daqs żewġ tiswaba tiegħi. Pratikament inti b'dak ħataħdem. Dak. Jiġifieri l-elektrixin kull ma tih dan il-bott ngħidlek, iqabbad ovvjament għandu toqgħod apposta hawnhekk biex iqabbad il-kondjuwit u jgħoddilek id-dawl, iħallilek ċajna connectors żgħar, mhuwiex font, jiġifieri litteralment vera mhuwiex font, jiser żgħar xi 5 cm l-aktar li fih. Kemm toqgħod il-fitting u l-konnektor. Kemm toqgħod il-fitting u l-konnektor eżatt, u it-transformer jista' jkun jiġifieri ngħidu driver, transformer tagħhom jista' jkun sa 40 metru l-bot. Issa meta qed ngħidu 40 metru l-bot, jekk dawna normalment isiru ġo kuruturi jew turġin. Okej. Mela, biex nagħtu eżempju, meta nagħmluhom ġo taraġġ ġewwa, dawna nagħmluhom waħd iva u tnejn le. Jiġifieri għandek 10 tarġiet, issa ma bidu tlieta. Biżejjed. Biżejjed. Issa, in-norma fi dwal għalkemm ninħobb jien ħafna nies oħra meta niddisinjaw id-dawl, immorru dejjem għal load numbers u mhux leaving numbers.
jiġifieri. Xi raġuni ma' partikolari. Jidru jiżbaħ. Ok. Meta tarhom? Jidru jiżbaħ. Għax inti għad. Jien dejjem hekk naħdem, jiġifieri jew tlieta, jew ħamsa, jew seba' skont it-tul li għandek sewwa. U dejjem issib jew tuda mill-ewwel tarġa jew mit-tieni tarġa. Il-fatt li dawn ikunu at 45 degrees jitfgħu l-isfel. Kull ma twaħħalhom dak it 25 cm il fuq mill-għadba u jikkaverjalek l-għadba anki jekk wiesa 1 meter. Id-daw li jitfale fuqha. Meta qed nitkellmu li nagħmlu waħda iva u tnejn le, sewa għal ġewwa, ovvjament trid ikollok daw ieħor mal-ħajt. Ma jfissirx illi inti it-taraġġ ħadd ixelu bi ħbiss jekk għandek in-nieżel. Dan huma directional lights qed nitkellmu. Biex tara n-nieżel, jew tħallihom mixewlin għal gost għax jagħmlu effett sabiħ l-ewwel architecture lighting li konna nitkellmu l-ġimgħa ilu. M'għandek in-nies tħalli naqgħu mixew mhux hemm bżonn tħalli t-taraġġ kollu mixewl. Meta tgħid li fil-ħajt għax qed li dawn għall-ħajt, fit-turġien jistgħu jsiru hekk kif tħallihom. Jistgħu jsiru fit-turġien ukoll, ma nafx ritratti li kellna fatti hemm wieħed hemm taraġġ kannella madum bil-madum kannella u jidhru wkoll fil-waqqafa ngħid hekk tal- u jgħidi waħda waħda. Ovvjament, ħanarawhom fir-ritratt waħda kull tarġa. Tista' tagħmel kemm trid, imma fir-realistikament inti qed tara ritratt u qed tagħmilhom id-dar, trid tibbilanċja naqra l-kost tiegħek ukoll. Ġifieri dawk pereżempju biex nibdew fuq dina, dawk huma LEDs. Il-kull huma fondi biss 3 mm. Huma apposta għall-ħxuna tal-parquet u anki tal-fitted carpet. Tista' tilfess fihom. Ovvjament m'għandekx problema ħabba li t-tfal jarawhom mixewlin ġol-art li forsi dak li jkun ħajmur missa għax dan huma 12 jew kellha 24 volt, jiġifieri mhux se jkollok kurrent qawwiġu fihom. Jekk xi ħadd jaqlaħħa, tista' taħsel iva tista' titfa' ilma ġo fihom għax ikunu apposta għal ġol-art, importanti meta jkunu ġol-art ikollhom IP rating ta' IP65 minimum. Meta nindu IP65 huwa għal ġewwa dawn huma classifications ta' kemm il-light fitting tkun watertight biex ovvjament ma jidħolx il-ma fiha. Sewwa, pereżempju, jekk inti għandek f'saqaf ġo bathroom li l-qudiem ħajkun l-kas fejn inġib anke fittings, ikunu IP40 u IP44. Għaliex? Għax din ġo saqaf kull ma titla' condensation u hemmhekk mhux ħajdħol il-ma dirett. Però f'każijiet bħalma kellna dak fil-park meta qed taħsel iridu bil-fors ikunu minimum IP65 biex ikunu safe, ikunu ta' kwalità u ma jkollok problemi ta' xejn, anke kollok it-tfal imissuhom mhux ħajkollok problema. Dat tip ta' dawl dan fatti Malta. Qed nitfixkel jekk hux surface jew rise. Dan huma surface. Surface, yes. Okay, naraw. Dan l-istess qed naraw min-naħa l-oħra ara, infatti hemmhekk tliet tarġiet daħħalt waħda jiena. Qed tara kemm tarmi dawn? Vera tarmi. L-ewwel tliet tarġiet, il-fuq ara kemm għandna taraġġ. Kull għandna tlieta. Ġifieri għal minn ma jridx jagħmilhom rises, ġifieri ġol ħajt, literalment flash mal-ħajt, se tagħmilhom ukoll surface. Dak kienet magħna dil-fitting il-ġimgħa l-oħra, hemmhekk kuma jgħalaw 3 cm il barra, jiġifieri u jarmu d-dawl l-istess dejjem din naħdmu fuq lotibi hawnhekk, jiġifieri d-dawl mhux se jkun ġajnek għax id-dawl qed jitfa direttament fl-art. Biex nambadilek ftit fuq i-transformers, meta jkollok i-transformer li ovvjament driving power. Dar it-radda jep nżammu ftit, nżammu ftit, nżammu ftit raġija għal-sabiħ, għal-kemmu. Tajjeb, mela ħana ġonu referenza li minnu ftit iħor. Bħala transformer, nażel kemm nażel, bosos ġifiri kemm għandi bżon transformers għal ma kemm il-bozza li nażel. Mela, ara, i-transformers tista' tagħmel tagħhom jeżistu diversi. Meta jkunu fittings li huma tal-1 watt, għandek massimu ta' 12 fitting. Okay. Mel inti għandek taraġġ, ħadd tagħmel 5, 6, 7 kull ma għandek transformer wieħed li jista' jkun 40 metru il-bot. Jekk tagħżel bħal huma daw iż-żgħar, daw jista' jkollok sa 35 minnhom. Transformer wieħed? Bit-transformer wieħed. Għaliex? Għax dak huma jaħlu half watt biss bejniethom kollha. Jiġifieri jiddependi li ma LED tkun ħa ngħidlek. U bħal dawk li rajna fit-taraġġ fl-ewwel meta dak hemmhekk huwa Malta, dak il-bini antik, dak ikun built-in meta jiġu surface mounted jiġifieri ma jeħlux ġewwa, jeħlu mal-ħajt, it-transformer ikun parti mill-fitting. Ġifieri ma kull fitting. M'għandekx għalfej dan huwa r-ritratt, ifadik hemmhekk m'għandekx għalfej tagħmel transformer zimkien. Għax il-light fitting, il-light fitting itself ġo fiha għalkemm fiha xi 7x7 cm kwadru tinqara 3 cm il barra, illum it-teknoloġija tal-LED tant hija żgħira fi kollox fiċ-ċokol, illi jkun built-in kollox ġo fih u m'għandekx problema biex taħdem. Issa ovvjament meta qed nitkellmu fuq fitting żgħar
bħal-muwa da, jew dak ir-ritratt li kien fil-mudlam li kenna inti għandek dal-fond biss, m'għandekx fond, allura hemmhekk bil-forz tagħmel transformer separat. Però t-teknoloġija hija l-istess. Id-differenza waħda hija recess ġol-ħajt għal biex ma ttaqqabx ħafna fil-ħajt tittaħseb x'imkien biex tagħmel transformer x'imkien, il-bija l-oħra minħabba li ma jkollokx fejn jittaqqab fil-ħajt, ma jkollokx fejn toqgħod tiġri bil-wire biex tagħmel transformer x'imkien ieħor speċjalment. Bħalma konna hemmhekk bini antik, ma rridx nagħmlu ħsara fil-ħajt. Għas it-tik il-permess ta' meħsara fil-ħajt, kull ma' d-nġru skont il-fili, unaddu bil-wires, unġamlu il-light fitting. Allura bil-fors, l-istretti dak il-postijiet. Ħanerġaw induru fuq il-ritratt ta' barra, dan ġibet l-attenzjoni ta' ħafna. Mela, u għalhekk infatti ġibt il-light fitting tiegħu. Dan il-ritratt, dik l-LED li din naraw jarmu ir-raġġ mal-art, hija din l-LED li għandi f'idejja se nagħrifhom iktar tard. Mela, dik hemmhekk kull m'għandek tuot il-waħda. U waraw, iġviri daċċokon. Issa dina hija fitting li IP67 nitkellmu issa. Għax issa rating ħriġna barra. Okay. Ħriġna barra il għaliex. Meta qed id-dar nindu IP65 qegħdin ġol-art jew ġol-ħajt. Inti meta marta d-dar ħataħsel se titfa' flash stylema u timsaħ. Però meta tagħmel ix-xita bħal ġimgħatejn ilu. Tulluvju kemm hemm ix-żulluvju. Jiġifieri huma classifications pereżempju jekk huma lights għall-ġolpu jerġgħu jkunu IP68. Għax ikunu ġol l-ilma dejjem marqin ġol ilma. Mela dak ir-raġġ li qegħdin naraw hemmhekk mal-art nieżel, ta' kull meta jinħoloq biss hija b'il-light fitting li għandi f'idejja. U qed nara hemm pjuttost spazju bejn waħda oħra qas qegħdin f'xulxin. Ma jeġuż bih tagħmilhom ġo xulxin anzi, għax inti hemmhekk issa bih tagħhom huwa li tikkrea dak id-dell fejn għandek naqra mudlam u għandek il-light fitting qed tur id-dawl tagħha. Dak l-Engilx jużu 45 effekt. 45 degree dejjem. 45 degrees. Jiġifieri bħal mija din light fitting hawnhekk. Xikut qas tagħmel hawnhekk, ovvjament mhux ħanaraw għax hawnhekk fl-istudio għandna ħafna dawl. Però din il-light fitting nerġa' ngħid kien se niġu nafi dejja hawnhekk kemm hija baxxa l-istess ħaġa, dik hija dik il-light fitting li bdejna naraw. Ġifieri xi ħaġek bħal barrejt ispazzjon pereżempju metru bejn waħda oħra tajjeb. Tajjeb, iva. Tajjeb. Yes, tajjeb. Ħalli wieħed ikollu anke gwida ta' kif jista' jagħmel. Tieħu l-istess il-kaxxa iż-żgħira li kellna hawnhekk. Daw il-kaxxi importanti ħafna għax bihom inti tista' taħdem u ħatħaffer fil-ħajt jiġifieri ħajkollok gwida ċara bil-fors kull tridu hemmhekk u tippreparu. Eżatt, teħsib fa' meta inti qed għandek titaħseb x'ħatamen, titkellem ħanetek lil electrician u tara kif ħaddisinja d-dawl tiegħek kemm ħatamen minnhom u mbagħad kull ma tgħaddi dawl l-electrician tiegħek biex ovvjament tkun tista' ittaqab u lesti jomlok, l-elektriċi kull ma jagħmel daw il-kaxxa hawnhekk l-outer case tagħhom jiġi mat-tarf tagħhom u taħdem faċilment. Għajt li xaġa fuq dan ixbid li l-attenzjoni u rajtu ġdid u għat nixtieq kunna fdwaru. Eżatt, din hija light fitting. Illi l-istess ħaġa hija arkam hija rqiqa. Ġibtha apposta li tidħol ġol-art. Sewwa, tajba l barra, għandha l-outer case li huwa aluminium, pure aluminium, jiġifieri hemmhekk effett tara bħala mhijiex fonda laqqas. Da se jiġi moħbi. Da ħajġi kollu moħbi li tiġi litteralment frameless mal-art. Jiġifieri inti hawnhekk ma tara xejn meta qed taħdem il-madum, se taħdem il-madum eżatt magħha. Flash. U kull ma għandek 2 cm wiesa u t-tul hemm diversi twal hemm dan każ 8 metri twal minnhom skont l-effett li tkun tixtieq. Jistgħu jiġu weqfin ġo ħajt weqfin. Jistgħu jiġu weqfin iva ġo ħajt, jistgħu jiġu ikun hemm min ġieli kellna każ fejn ħdimnihom li min mal-ħajt u nibqgħu niżlin għal ġol-art jiġu forma ta' L-shape bħala disin. Sewwa issa hawnhekk dan dawar il-fitting biex naraw kemm hija għaliex hija fonda dat-tip ta' fond. Għax inti hawnhekk għandek il-light fitting. U l-manufattur joħsib ukoll fin fejn ħatgħaddi l-wire. Jiġri jagħmel żewġ ħanetek kaxxi li daw jislajdjaw ġo ħruxin biex inti tiġri bil-wires minn taħt l-art mingħajr problema ta' xejn. U anke jekk tibdel jew hekk tirranġa. U mbagħad ovvjament għandek l-outer case li ngħaddina l-land cap tagħha ma laqtiex biex imbagħad tkun tagħlaq u tissilja kollox. Din light fitting partikolari ikollha dal-wire ħireġ minn hawnhekk. Għax dawn ikollhom connectors male u female biex inti kif tagħmel aktar minn waħda, għaliex daw tista' tagħmel tul ta' 10 metri għall-argument u taqbad kemm intuqgħod twaħħar waħda minn oħra u tihom kurrent wieħed jiġifieri jibqgħu jiġru minn waħda l-oħra l-oħra. U inti ovvjament biswiċċ wieħed ta' xogħol kollha. Jekk mhux ħadu żagħ dak jintelef hemm ġew u jibqa' fuq ġewwa. Hemm ħafna fittings x'nistgħu nitkellmu. Bħal meta pereżempju ħaġa li qed nitkellem huma daw tip ta' fittings li huma ġol-art. Huma LEDs
Kom eħlu 6 watt, dawk tal-law solar nofs oli. Il-differenza hija un-aqra fonda li transformi li jeġġu fija, daw isiru barra tista' titla' anke karozza. Il-trit fihom, għax ikollhom 12 mm ukoll thickness bħal-ħġieġa, tempered glass u mhux se jkollok problema ta' xejn. Illum se jkollna nikkonkludu hawnhekk fuq id-dwan, fuq ir-recess naraw se jkun is-suġġett appuntament ieħor ma' Joseph għall-bħallu. Mistax intom żdejjem żommu kun tatman jekk għandkom aktar mistoqsijiet jew forsi qegħdin fil-proċess li tippjanaw id-dwal tagħkom tinsewx dejjem tagħmlu kuntatt mal-programm In the House. Il-weekend it-tajjeb lilek. Ilek ukoll it-tispettatur ukoll. Niċċi ngħid grazzi lin-nies li ħadu ħsieb l-immaġni tiegħi llum. Grazzi lill-Promod għall-outfit tiegħi kif ukoll il-dawn l-sponsors. Din l-informazzjoni twaslet lilek grazzi għal Spot On Supplies. Nixtieq nirringrazzja lill-Mattea Kamilleri għall-Irtok bi prodotti Stage Line by Beauty Culture Group, Di Salon għall-Xari bi prodotti Milkshake by Cortex Limited. Share Spa, għat-trattamenti ta' żbuħija bi prodotti Ericsson Laboratoire. Stage, għal-kura ta' Dwifer. U lil-Bernard Polidano għal-fotografija. Grazzi kbira lilkom tal-segbuna kull ġimgħa. Nixtieq anka ngħid grazzi kbira għall-mistiedna li jiġu magħna fil-programm u li anka jaqsmu l-informazzjoni magħkom. Tinsewx iżommu appuntament magħna dejjem kull nhar ta' ġimgħa għall-ħin tas-sitta fuq One b'repetizzjoni il-Ħadd fis-sija ta' World of Senar u żommu kuntatt il-ġimgħa kollha permezz ta' Facebook In the House Malta. Ħafsu like u żommu kuntatt magħna. Il-weekend it-tajjeb lilkom aħna niltaqgħu bħallum ġimgħa. Ciao ciao. Ringrazzja lil Living Concept Grek Andallul bizzeba Benjamin Moore Pensare Casa Antrustica Home Spot On Supplies U Alternative Technologies Limited. Chandeliers Floor Lamps Commercial LED Lights LED spotlights and reading lights. Office and outdoor lights. Pendants. Table lamps. Wall lights and wallpaper. All from Spot On. Palm Street Paola. 21668880. Offerti mill-aqwa fuq parket ta' kwalità, Parquet Balterio, ma jingiribx 100% waterproof u tingħata garanzija minn 25 sa 100 sena. Valley Road Birkirkara. Electric Underfloor Heating AHT. Heat your house safely, evenly and efficiently with 50% less cost and 15 years warranty. Alternative technologies, we power your future. Fill your homes with Christmas magic. Visit Alistair's Christmas Shop, where you will find all your Christmas decor needs. Visit us at Alistair's Christmas Shop, Duncan Street, Birkirkara. Dallas il-Hamrun għal-varjetà kbira ta' ornamenti u l-inefsi l-klassiku modernu kontemporanju tingħata jnuna minn interior designer u skonti speċjali fuq dak li tixtri. Dallas il-Hamrun. Offerti mill-aqwa fuq parquet ta' kwalità, Parquet Balterio, ma jingiribx 100% waterproof u tingħata garanzija minn 25 sa 100 sena. Valley Road Birkirkara.